Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet wara li vettura tat-tip Mercedes inqerdet minn nirien. Il-każ seħħ ħabta ta' 3:09 tas-Sibt filgħodu fi Triq il-Kbira, triq il-bogħod mill-asta tal-Pulizija ta' Ħażabbar, meta l-Pulizija ġew informati b'dak li kien qiegħed jiġri. Fuq il-post ġew imsejħa minnu fih membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex ikkontrollaw in-nirien. Kawża tan-nirien ġarbu ħsarat estensivi vettura oħra u mutur li kienu parkjati bis-swit il-Mercedes. Dan fil-waqt li faċċata sħiħa ta' ħanut u residenza inħarqu wkoll minħabba l-fatt li n-nar infirex għal fuq arblu tal-festa. Allegatament sitt il-vettura kienet qed tattendi wieħed mill-festini tal-festa li qed ikunu organizzati f'dawn il-jiem bit-tħejjija ċelebrazzjoni tal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Din il-Kamra tal-Aħbarijiet hija infurmata li din hija t-tieni karozza li qabditilha. Għaldaqstant il-Pulizija qed jinvestigaw il-każ hekk kif f'dan l-istadju mhu qed jiġi esklus xejn.